Triq ġdida li tifforma parti mill-proġett tal-Junction fil-Marsa u li kienet ser titlesta f'Awwissu ser tinfetaħ il-ġimgħa d-dieħla minflok u b'hekk Triq Garibaldi ma tibqax magħluqa. Il-Perit tal-proġett Raphael Abdilla spjega li kif din it-triq tkun lesta ser jibdew jużawha dawk li jkunu ġejjin minn Raħal Ġdid fid-direzzjoni lejn il-Marsa u l-Belt Valletta. B'hekk ma jibqgħux jgħaddu minn triq il-Gvern lokali kif qed isir bħalissa u Triq Giuseppe Garibaldi tinfetaħ mill-ġdid. Di tkun ir-rotta finali li tkun qed jieħdok minn Serpo l-Boffa lej Għal-Domoro, allura llum qed niffurmaw triq li hija parti mill-proġett finali. Ħankunu qed naħdmu biex din sal-ġimgħa d-dieħla nerġgħu niftħu din it-triq bl-asfalt, bl-ewwel saf ta' asfalt u nkunu nistgħu nagħtuha lill-pubbliku biex nerġgħu nallevaw it-traffiku. It-triq ġdida b'żewġ korsiji twila madwar 9 kilometru ser tgħaddi minn taħt il-flyovers ġodda ta' din il-Junction biex toħloq konnessjoni diretta minn vjal Serpo l-Boffa sa Triq Għal-Domoro fid-direzzjoni tat-Tramuntana. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Fredrika Zoppardi spjega li iżda il-periti tal-Aġenzija bidlu l-pjanijiet ta' twettiq ta' dan il-proġett u talbu l-kuntrattur jitensifika r-riżorsi tiegħu fuq il-post sabiex ix-xogħol ikun jista' jsir f'inqas żmien ħalli triq tinfetaħ minnu fih. Qegħdin naraw kif anki naħdmu anki ħinijiet bil-lejl u matul il-weekend biex nippruvaw u probabbli ser ikun anke jirnexxielna li flok indumu xahar kif kien pjanat anke niftħu għal-ġimgħa d-dieħla stess. L-Inġiniera Zoppardi ringrazzja lil dawk kollha li vjaġġaw min-naħa t'isfel ta' Malta tal-kooperazzjoni l paċenzja tagħhom waqt it-twettiq ta' dan l-ikbar investiment infrastrutturali li sa issa tlesta l fuq minn 70% minnu. Fl-istess waqt għaddej ġmielu x-xogħol ta' kisib l-asfalt ta' 3 flyovers oħra mis-7 li l-Aġenzija qed tiżviluppa permezz ta' dan il-proġett sabiex inkunu nistgħu nibdew nużawhom sal-aħħar tax-xahar id-dieħel.